Fit-18 ta' Marzu li għadda, il-Parlament Spanjol ivvota favur l-introduzzjoni tal-eutanasja fi Spanja. Fi 17 Ottubru tas-sena l-oħra ftit qabel, il-poplu ta' New Zealand ivvota f'referendum favur il-legalizzazzjoni tal-eutanasja. U fl-istess sena, fil-Belġju, l-eutanasja saret permessa wkoll għal persuni b'dimensja u anke għal tfal taħt 12 sena. L-eutanasja fuq hekk se nitkellmu llum. Tgħidli għaliex għażilt li titkellem fuq suġġett ikraħ u diffiċli wkoll. L-ewwel nett tajjeb ninformaw ruħna dwar dan is-suġġett, speċjalment issa li f'pajjiżna hawn min qiegħed jistinka biex l-eutanasja tiġi legalizzata. Imma mhux hekk biss. Xi ftit jew ieħor, kull wieħed minna nibżgħu li meta naslu fit-tarf ta' ħajjitna rridu mbagħtu jkollna xi sofferenzi, xi tbatijiet, ħadd minna ma jieħu gost bihom u tajjeb naħsbu fuqhom minn issa. Però meta naħsbu dwar it-tluq tagħna minn din id-dinja, napprezzaw dak li għandna issa. U nitalmu ngħixu sewwa llum. Biex imbagħad meta jasal it-tmiem, inkunu nistgħu nagħtu titwila lura u ngħidu iva, sodisfazzjon, sodisfatt. Waqt li nħarsu il-qudiem b'tama ta' ħajja eterna. Xi tfisser il-kelma eutanasja? Kien ċertu Sir Francis Bacon li kien statista u filosofu Ingliż, kien ukoll Anglikan Kristjan bħalna. Kien hu l-ewwel wieħed li juża l-kelma eutanasja f'kuntest mediku u uża biex jirreferi għal dik il-mewt mingħajr wisq tbatija. U fil-kitba tiegħu Sir Francis Bacon jgħid li d-dmir tat-tabib huwa li itaffi s-sofferenzi fiżiċi tal-ġisem. Imma fl-istess ħin, fl-istess kitba, Francis Bacon jitkellem ukoll dwar l-eutanasja esterna li għandha x'taqsam mal-ġisem, bħal dak li għandu x'taqsam ma' tbatijiet u hekk. Imma wkoll l-eutanasja spiritwali ta' ġewwa jew il-preparazzjoni tar-ruħ għall-mewt. Infatti il-kelma eutanasja dak kollu ma tfisser il-mewta t-tajba. Il-mewta t-tajba. Kemm fl-aspett fiżiku mingħajr wisq tbatija żejda, però wkoll spiritwalment li inti tkun imħejji biex tgħaddi għad-dinja l-oħra. U b'dan il-mod kienet tintuża l-kelma b'mod tajjeb matul is-sekli ta' wara. Illum ħadet tifsira totalment differenti minn hekk. Sir Francis Bacon qatt ma kellu f'moħħu illi xogħol it-tabib u li b'xi mod jew ieħor joqtol lill-pazjent tiegħu. Imma llum l-eutanasja tfisser intervent maħsub bl-intenzjoni illi itemm il-ħajja sabiex jeħles lill-bniedem mid-tbatija. Tajjeb, nerġa' din hija d-definizzjoni li jagħtu. Eutanasja hija l-intervent maħsub bl-intenzjoni li jtemm il-ħajja sabiex jeħles lill-bniedem mid-tbatija. Kunċett simili għall-eutanasja huwa s-suċidju assistit. Jiġifieri li l-persuna li jkun marid ikun mejjun ġeneralment billi jingħata overdose ta' mediċini biex joħodhom hu stess, biex ikunu stess li jtemm ħajtu. Tajjeb, ir-riżultat finali huwa l-istess. Wieħed qiegħed joqtlok xi ħadd it-tabib ġeneralment u l-ieħor qed jgħinek biex toqtol lilek innifsek bl-intenzjoni li inti ma tibqax tbati.
x'ġara matul is-sekli biex inbidel il-ħsieb il-kunċett tal-eutanasja minn dak li kien ipproponija oriġinarjament Sir Francis Bacon għal dak li nafuha illum. Naħseb kif konna nagħmlu punt kruċjali f'din l-istorja f'din l-evoluzzjoni kien taħdita li ta' ċertu wieħed Samuel D. Williams fl-1870 illi fija tkellem favur il-qtil tal-pazjent li qed ibati. L-istess taħdita tiegħu mbagħad kienet ippubblikata fi pamphlet, fi tract u ġiet imxerda ma' kull imkien. Jikteb jgħid xi ħaġa illi f'dawk il-każijiet kollha ta' mart bla tama u ta' dbatija. Id-dover tat-tabib għandu jkun li meta l-pazjent jixtieq jamministra xi l-oppju biex minnu fih jintilef minn sensieħ u jwassal lil min qed ibati lejn mewta malajr u bla uġieħ. Tinnotaw illi fid-diskors tiegħu Williams jgħid li meta il-pazjent jixtieq fi kliem ieħor eutanasja volontarja għax irrid jien, għax qed nitloba jien, għax nixtieqha jiena. Imma malajr fl-istess żmien il-kunċett ġie estiż għal eutanasja involontarja, bla ma rrid, bla ma nagħti il-kunsens tiegħi. Tmiem tas-seklu 19 kien iż-żmien ta' Darwin, meta Darwin ippropona t-teorija tal-evoluzzjoni l-ispeċi ta' annimali timxi l quddiem bil-kunċett ta' survival of the fittest. Bil-Malti ngħidu min jiflaħ iħawwel. U fl-ewwel 40 sena tas-seklu 20 kien hemm dan il-moviment kbir ta' kittieba u ħassieba the eugenics movement. Illi qalu isma' jekk irridu li r-razza umana timxi l quddiem x'għandna nagħmlu b'dak li huwa dajjef mentali, dak li għandu difett fiżiku, neħħieh biex issaffi ir-razza, biex ir-razza timxi l quddiem. Ma tajdi dan kollu sar fit-teorija biss. Dan il-kunċett huwa il-bażi tan-Nażiżmu. U n-Nażiżmu qabel il-qtil tal-Lut u li ġara f'Auschwitz u f'dak il-postijiet kien applikat fost il-Ġermaniżi stess. Eluf ta' tfal illi twildu b'xi forma ta' handicap kienu meħuda mill-ġenituri tagħhom u maqtula. U mbagħad daru għall-adulti illi kellhom difetti fiżiċi u kellhom problemi mentali jew psikjatriċi. Eluf ta' Ġermaniżi nqatlu. Imma dik hija storika, dik hija storika. Illum x'in is-sitwazzjoni fejn hi legali l-eutanasja? Fi ftit pajjiżi fl-Ewropa għandek l-Olanda, l-Belġju, Lussemburgu, Svizzera, Kolumbja fis-South America, Kanada u xi stati Amerikani u stati Awstraljani. Però hemm moviment għal legalizzazzjoni tal-eutanasja f'diversi pajjiżi, inkluż pajjiżna. Għal liema raġuni ssir l-eutanasja, kriterji jvarjaw skont il-liġi ta' diversi pajjiżi, bħal mart terminali, mart psikjatriku, u ġieħ kroniku sofferenza, speċjalment minn kanser u mart ieħor u diżabilità. Min huma dawk li jippromovu din l-idea? Min huma dawk li qegħdin imexxu għal quddiem? Għaliex ejja ngħiduha kif inhi, il-liġijiet tal-pajjiżi influwenzati wkoll mill-valuri Kristjani dejjem feċċew illi iħarsu l-ħajja, mhux li jeqerduha fejn hemm is-sofferenza dejjem fittixna illi ngħinu lill-pazjent imma mhux li noqtluh. X'inhuma r-raġunijiet li jagħtu biex jiġġustifikaw l-eutanasja? Wieħed minnhom, nikkwota mingħand persuna li tippromovi l-eutanasja tgħid hekk. Jgħid il-klieb m'għandhomx wisq vantaġġi fuq il-bnedmin, imma wieħed minnhom u tassew importanti.
L-eutanasja hi miċħuda bil-liġi lil bnedmin. L-annimali għandhom dritt ta' mewta ħanina. Mercy killing. Infatti kelma oħra li tintuża l-eutanasja hija mercy killing, li toqtol għax qed tiġik ħniena minn dak li jkun. U jkolli ngħid li dan huwa argument li jappella ħafna. Għax aħna stess jekk ikonna annimali jasal f'ċertu minħabba ċertu mart u qed ibati, minflok narawh ikompli jibati, ngħidu lil vet u tagħtih injezzjoni biex traqdu. U oġġett bħal dak nifhmuh. Aħna laqqas annimal ma rriduh naraw ibati, wis inqas irridu li naraw bniedem ibati. Imma dan huwa argument fals, u nirikom għalfejn. Għaliex il-mod kif nittrattaw mal-annimali mhux neċessarjament il-mudell kif nittrattaw mal-bnedmin, għax l-annimali u l-bnedmin mhumiex l-istess. Meta kont żgħir, missieri kellu xi naċ u xi mogħoż. U jekk mogħoża tixjieħ u ma tibqax taħleb, kien joħodha l-biċċerija u jeħles minnha. Dak huwa l-mod kif nittrattaw mal-annimali aħna. X'inhi ngħidu mela? Allura jekk kollok persuna li xjaħet, persuna li m'għadix iktar produttiva, persuna li issa qiegħda f'qiegħ sodda, nagħmluha l-istess. Però mhux biss. Dan l-argument ta' mercy killing, l-eżempju tal-annimal, qed jassumi xi ħaġa. Qed jassumi li l-unika mezz kif turi ħniena ma' xi ħadd li qed ibati, jew li għandu mart li ħajwassal għal mewt, huwa li toqtlu. Mhux hekk qed jgħidu tittur ħniena oqtlu. Imma dak mhux l-unika mezz kif turi ħniena persuna li qed ibati. Għajdli fejn qed tintwera l-iktar ħniena. Jekk għandek bniedem marda terminali u twaqqaflu kollox saħansitra l-ikel u l-ilma biex jinbaram f'4 ijiem. Kif iseħħ ta' spiss. Jew inkella jekk lill-istess bniedem tibqa' ddur bih, tagħtih jiekol, tagħtih jixrob, tipprovdilu l-mediċini biex ittaffilu kull uġieħ u dwejjaq li jkollu u li tibqa' miegħu sal-aħħar nifs. Min qed juri l-iktar ħniena? Li aħna ma nemnux li l-qtil u mezz tal-ħniena mal-bniedem. L-eutanasja hija l-qtil tal-ħniena għall-batut. Ħanerġa' ngħidha. L-eutanasja hija l-qtil ta' kull ħniena lil batut. Aħna nemnu fil-ħniena murija, f'għajnuna prattika, f'kompassjoni, f'solidarjetà ma' bniedem sakemm jibqa' ħaj sa tmiem naturali ta' ħajtu. L-ewwel argument, it-tieni argument li jġibu huwa dan. U argument mibni fuq l-awtonomija tal-bniedem. Issa ngħid xi tfisser. Nikkwota minn ittra fil-artiklu fil-Malta Today riċenti, Lib tal-Malti. B'kuntrast ma' ħafna nies reliġjużi, bħala umanisti, aħna nibdew bitwemmin li ħajjitna hi tagħna stess. Mhux xi jgħodja minn jew tappartjeni lil xi qawwa ogħla, Alla qed jirreferu għalih bħala qawwa ogħla. Mela, nibdew bitwemmin li ħajjitna hi tagħna stess mhux xi jgħodja minn jew tappartjeni lil xi qawwa ogħla, għalhekk għandna nkunu liberi li niddeċiedu d-destin tagħna u l-esperjenza tal-ħajja.
li ngħixu skont il-valuri personali sakemm ma nagħmlux ħsara lil ħaddieħor. Innotaw żewġ affarijiet. L-ewwel l-umanist jipprova jiddistingwi lilu nnifsu minn nies reliġjużi. Hekk jibdew għas-sentenza, b'kuntrast ma' nies reliġjużi, aħna imma fl-istess nifs, ma nafx innotajtux, jammettu li huma wkoll jibbażaw fuq it-twemmin partikolari tagħhom. Aħna nibdew bit-twemmin bla bla bla. Tajjeb. Mela l-Kristjaniżmu huwa twemmin, imma l-umaniżmu huwa twemmin ukoll. Il-Kristjaniżmu hu twemmin li Alla hu sovran. L-umaniżmu hu reliġjon fejn il-bniedem hu sovran. Twemmin ma twemmin. Kwistjoni li ma wieħed huwa minnu, li ma wieħed huwa veru. Però tieni, u naħseb aktar importanti, jekk tassew ma jemnux f'qawwa ola kif jgħidu huma mill-individwu. Ma jemnux li hemm qawwa ola mill-individwu. Għaliex qegħdin ifittxu il-legalizzazzjoni tal-eutanasja biex il-gvern jagħtihom permess. Mela allura l-gvern hu qawwa ola mill-individwu. Il-gvern għandu awtorità fuq l-individwu. U allura l-bniedem mhux awtonomu. Ġifri le, ma tistax tgħix skont il-valuri personali tiegħek f'ċertu ċirkostanzi għax hemm awtorità fuqek. Ġifri l-bażi tal-argument tagħhom, l-awtonomija tal-bniedem, il-bniedem jagħmel bih nifsu li jridu, il-bażi tal-argument tagħhom jaqa' bħal qiegħ ta' barmil imsaddad. U għaliex jekk għandna bniedem li qiegħed jagħmel li qed jipprova jagħmel suwiċidju. Sewwa, ġuvni ta' 20 sena qed jipprova jagħmel suwiċidju. Għaliex nippruvaw nżommuh? Għaliex nippruvaw nwaqfuh u nikkonvinċuh biex ma jagħmilx hekk? U nippruvaw ngħinuh biex jerġa' jsib il-kuraġġ u jkompli jgħix. Għaliex? Jekk inti tassew temmen fl-awtonomija tal-bniedem, bniedem li qed jipprova jagħmel suwiċidju, għandek tħallih jekk hu ir-raj tiegħu innifsu, imma fina hemm dik l-element ta' imħabba lejn xulxin li poġġija Alla li ma nissapportux li naraw l-bniedem jagħmel ħsara lilu nnifsu. U għalhekk nippruvaw ngħinuh. Inħarsu lejn dan is-suġġett mill-perspettiva biblika. Kif inħarsu aħna bħala nsara lejn it-tmiem tal-ħajja? L-ewwel nett, aħna nemmnu li Alla huwa s-sit tal-ħajja. Iva, aħna hekk nemmnu. Alla li ħalaqna hu s-sit tal-ħajja. Il-Bibja tgħid, Ġob jgħid, eri ħriġt minn ommi, minn ġuf ommi, u nerġa' mmur hemm il-mulejta u l-mulejħa. Imbierek ikun l-isem tal-mulej. Aħna nirrikonoxxu li huwa Alla li jagħti l-ħajja, li huwa Alla li joħodha. Alla jgħid f'Dewteronomju kapitlu 32, araw issa li jien jienu u m'hemmx Alla ieħor għajri, jien immewwet u jien nagħti l-ħajja. ċara daqs il-kristall. Alla jgħid jienu dak li nagħti l-ħajja, jienu dak li neħodha. Iva aħna nemmnu li Alla huwa s-sit tal-ħajja. Aħna maħniex tagħna nfusna, aħna ta' dak li għamilna. Però aħna wkoll inħarsu lejn ħajja umana u nagħtuha valur, nagħtuha dinjità. Napprezzaw il-ħajja tan-nimal, imma l-ħajja umana napprezzawha ħafna iktar. Għaliex? Ġenesi. Aħna maħluqin għajdu li intom
fi xbija Alla. Kull min ixerred demm il-bniedem, ġifieri kull min joqtol xi ħadd. Minn demm il-bnedmin demmu jixxerred, ġifieri ħaqqu l-pjena kapitali. Għaliex? Għaliex huwa daqshekk reat gravi li toqtol il-ħajja ta' persuna oħra? Għax fi xbija Alla għamel lill-bniedem. Il-bniedem għandu valur, għandu dinjità għax maħluq fi xbija Alla. Għandi żewġ karti f'idejja. Żewġ karti. Din karta u din karta wkoll. Tapprezzaw illi din għandha valur inqas minn din, jew din għandha valur inqas iktar minn din. Din nista' naffiġa u narmija. Din ukoll nista' naffiġa. Imma l-kemm hija mafġa tilfet il-valur tagħha. Mela meta naraw il-ħajja ta' bniedem mafġa, imkemxa bil-mart, aħna kapaċi bħala nsara inħarsu lejh u ngħidu le, int fik hemm ix-xbija Alla u jiena ħanapprezzak, ħanħobbok, ħanejnek. Nemmnu wkoll fis-sovranità Alla. Nemmnu le, il-bniedem mhux awtonomu. Jien ma nagħmilx il-liġijiet tiegħi nnifsi. Huwa Alla il-ħallieq li jiddetermina x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Aħna suġġetti għall-awtorità tas-Sid tagħna u għall-liġi tiegħu. U meta nobdu l-liġi tiegħu l-aħwa għall-benefiċċju tagħna għax Alla tagħna u Alla tajjeb. U l-liġijiet tiegħu huma liġijiet maħsubin għall-libertà tagħna, għall-ġid tagħna. U x'tajt il-liġi Alla dwar dan is-suġġett? Li nistgħu niġbruh f'żewġ kelmiet u nieqfu hawn kif irridu? La toqtolx. Ma toqgħodx targumenta. Alla għallek. Toqtolx, isma' minnu, imma x'għalaq naqra ħalqek, Alla jaf ftit iktar minnek. U bdieħ. Jaqbillu l-bniedem jimxi skont il-kmandamenti tal-ħaliq tiegħu. Anke meta jkun diffiċli għalih. Għax jien ngħidwa kif inhi mhix faċli tara bniedem qiegħed ibati ġurnata wara ġurnata, forsi iktar ġimgħa wara ġimgħa u xahar wara xahar. Imma rridu noqogħdu sottometti għar-rieda Alla għalilna biex ma noqtlux, biex nippreservaw il-ħajja u sakemm nistgħu hekk għandna nagħmlu. Imbagħad ukoll bħala nsara kif inħarsu lejn is-sofferenza, lejn it-tbatija. Nafu li s-sofferenza ma kienx parti mill-ħolqien oriġinali Alla. Alla għamel ħolqien fejn ma kienx hawn tbatija. Is-sofferenza ġiet minħabba l-waqa tal-bniedem fid-dnub. Id-diżubbidjenza tal-bniedem ġabet dan l-inkwiet kollu, ibda biex. Però fil-flan sovran Alla, is-sofferenza tal-bniedem mhix mingħajr raġuni, mhix mingħajr skop. Pawlu skoprija dik meta kellu dik ix-xewka f'ġismu l-Alla talbu darba 2-3 biex ineħħielu. U Alla qallu l-grazzja tiegħi hija suffiċjenti għalik. Il-qawwa tiegħi tidher l-aħjar fid-djufija tiegħek. U Alla kapaċi juża s-sofferenzi biex jumiljana, biex idawwar ħarsitna lejh, biex nafdaw iktar fih, biex inkunu ukoll kompassjonali ma' ħadd ieħor. Hemm ħafna raġunijiet għalfejn il-sofferenza għandha valur. Bibja tgħidilna wkoll li s-sofferenza hija temporanja. Tfakkarna ta' spiss il-tbatijiet ta' dan iż-żmien huma għal ftit, l-eternità hija għal dejjem. Hemmhekk ma jkunx hemm aktar piki, hemmhekk ma jkunx hemm aktar għali, hemmhekk Alla ix-xott ta' kull dema minn għajnejn għall-eternità. Sa dan it-tant, sakemm għaddejjin minn dan il-witt ta' dmuħ, aħna msejħin biex inħobbu billi ngħinu lil batut. Mela meta rajt xi ħadd marit għal mejjed, wieħed għadda minn ħdejh u baqa' sejjer, l-ieħor għadda ttawwal, forsi qawwi miskin u baqa' għaddej.
dak ma werix ħniena ta' l-emozzjoni mhix ħniena. Il-ħniena tintwera meta l-emozzjoni taqgħadha mal-azzjoni. U ġieda s-Samaritan u ħares lejh u x'għamel? Qalu li dan aħjar noqtlu. Mercy killing hu. Hekk jew hekk nofsu mejjed, tek tikilu biex jibqa' sejjer u ma joqgħodx ibati. Le, mhux hekk għamel. Għamillu żejt u l-imbit biex jinaddaflu l-feriti li kellu, naqra antiseptik, rabatomlu, tefgħu fuq l-unika ambulanza li kellu biċ-ċaħbima, ħadu fl-lukanda u l-ieħor qallu isma' ħsibu jekk tonfoq xi ħaġa iktar tibżax inti omlok. Ġifieri il-kompassjoni tiswa l-flus ukoll, by the way. U l-bniedem marid fis-sodda u dan jiswa l-flus biex iżommu hemmhekk. Imma dak huwa s-sejħa tagħna li nkunu Samaritani tajbin f'din l-art. Illi fejn hemm midbatija nidħlu aħna u ngħinu mill-aħjar li nista'. U din hija l-bażi, il-filosofija tal-palliative care. Il-kura paljattiva. Bħala tobba aħna nippruvaw nfejquh il-marid meta nistgħu. U ġieli nkunu nistgħu u nieħdu gost meta il-pazjenti għamlilna ċaw, tlaqt u min nista' nerġa' narak. Imma kultant nammettu li mhux kultant 100 out of 100 eventwalment jiġi b'marda li ma tistax tfejqu u jkollok tgħid isma' sa hawnhekk nistgħu naslu. Imma jfissirx issa la ma nistax infejqek dabbar rasek lem, ma nistax infejqek imma nista' ngħinek biex sakemm il-mulej jieħdok jiena ngħinek biex ma tkunx batut u ntaffilek is-sintomi tiegħek. U dak huwa x-xogħol tal-Hospice Movement ġo Malta li qegħdin jagħmlu xogħol eċċellenti. Din hija r-risposta tagħna għal pazjent b'mewt mar terminali li qiegħed ibati hija l-kura paljattiva, l-Hospice Movement u x-xogħol li jagħmlu n-nurses u t-tobba fid-djar tax-xjuħ u fl-isptarijiet tagħna. Ir-rol tat-tabib mhux li joqtol, imma li jassisti lil batut u l-moribond, iwaqqaf mediċini u proċeduri li huma inutli, xi ħadd li qed imut, toqgħodx niżżinni għal X-ray ieħor ħallini bi kwiet. You know, tiġix tafas fuq sidri, jekk qed immut u għandi marda li hija terminali, ħallini immut bil-kwiet. U wkoll ovvjament li jipprovdi biżejjed painkillers u mediċini oħra u proċeduri li jgħinuh biex iħossu aħjar. Dak huwa l-inqas ħaġa li jista' jagħmel it-tabib għall pazjent li qed imut. Ir-rwol tat-tabib mela hija l-kura mhux il-qtil tal-pazjenti tiegħu. L-aħħar kelma. Eutanasja għadna li tfisser il-mewta t-tajba u ħanuża fis-sens oriġinali tagħha. Il-mewta t-tajba. Kif nista' jien, kif tista' int tipprepara biex ikollok mewta tajba. Waħda ateista kitbet hekk. Minix beżana li nkun mejta. Jiena nibża biss minn dak li jkolli ngħaddi minnu sabiex nasal hemmhekk u nifhmuha. Għax bħala ateista temmen li tmut u spiċċa kollox. Naturalment il-realtà ma tinbidilx skont it-twemmin tiegħek. Ir-realtà hi kif tajt l-Iskrittura li huwa maqtuħ għal bniedem li jmut darba u li wara jiġi l-ġudizzju. Int għandek appuntament mal-ħalliq tiegħek. U jekk din il-persuna qiegħda tibża minn ftit mumenti ta' tbatija fuq din l-art, kemm għandha tibża iktar minn eternità ta' tbatija fl-infern. Biex tipprepara l-mewt, trid tkun Kristjan, trid tkun temmen fi Kristu, trid tkun tafda fih is-salvazzjoni tiegħek. Għaliex il-fidi fi Kristu
huwa l-uniku mezz ta' salvazzjoni, ta' ħelsien mid-dnub u mit-tbatija tal-infern għal dejjem. Bibja tgħidilna li Kristu ġie biex jeħles lil dawk li minħabba l-biża' tal-mewt kienu suġġetti għal jasar ħajjithom kollha. Ġesu ġie apposta biex jeħlisna mill-biża' tal-mewt. Jekk inti trid tipprepara għall-mewt, afda fih u hu jeħilsek mill-biża' tal-mewt kemm qabel il-mewt u kemm wara. Kun Kristjan u t-tieni ħaġa li għandek tagħmel biex tipprepara għall-mewt huwa li tgħix ta' Kristjan. Għaliex? Għax issa huwa l-waqt u frankament ma nafux kemm għandna ħin u kemm għandna żmien. U missieri kienu ħobb jgħid mietu l-frieħ qabel in-naġġ. Issa hu l-waqt. Il-waqt li tigglorifika lil Alla fuq l-art. Il-waqt li timxi b'fedeltà ma' Kristu. Il-waqt li tissielet u tirbaħ it-tentazzjoni u d-dnub. Il-waqt li toss u tgawdi l-familjari u l-maħbubin tiegħek. Il-waqt li sservi lill-Knisja ta' Kristu. Il-waqt li xxanda l-Evanġelju. Il-waqt li tkun xhieda tal-imħabba tal-Alla fuq l-art. Imbagħad, meta jasal iż-żmien ta' tluq tiegħek, tkun tista' tgħid mal-Apostlu Pawlu, tqabad taqbida tajba. Temmejt il-ġirja tiegħi, żammejt il-fidi. Min issa l-qudiem hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ħaq li l-mulej li mħallef ġust jagħtini f'dak il-jum u mhux lili biss imma l dawk kollha li jħobbu id-dera tiegħu. Imma xi ngħidu għadbatija li jista' jkollna fil-ġranet fil-jiem fis-sigħat qabel il-mewt? Ħaġa waħda ngħidlek hija oħti. Il-mulej wedek li mhu ħajtilqek qatt lanqas f'dik is-sigħa. Iva, għalkemm nimxi fil-witta dell il-mewt, ma nibża minn ebda ħsara. Għaliex? Għax inti miegħi ifarġuni l-ħatar u l-asluġ tiegħek. Amen.